Twajjeb u ħanin il-Mulej. Idum biex jagħdab u kollu tjieba. Twajjeb ma' kulħadd il-Mulej. Tjubitu fuq kulma għamel. Jien fix-xogħol tiegħi bħala ners niltaqa' ħafna mart u problemi oħra li ġib miegħu dan l-istess mart. Niltaqgħu wkoll ma' nies b'karattri differenti u problemi personali li jkollu l-bniedem. Għalkemm dawn għandlu li ċertu emozzjonijiet, jeħtieġ li nżomm soda u noffri ċertu kuraġġ anke meta ġieli jkolli problemi personali jien ukoll. Bl-għajnuna tal-Mulej jiena nemmen li dan ix-xogħol jirnexxieli nagħmlu b'aktar dedikazzjoni u mill-qalb. Ejn il-Mulej, limita aktar is-sentimenti tiegħek. Ejn nkun aktar twajba u ħanina. Indum ma' ngħadab u konni ħniena, kemm għall-ħbieb u kemm ma' dawk li jridu jiddeni.